Art li kienet tajba l-iżvilupp fi triq Nerik Xerrif ħal-Kirkop qed tinbidel fi ġnien komunitarju għal familji u tfal. Dan se jagħti ħajja ġdida lil spazju urban li seta' faċilment imbena. Il-proġett se jibdel sit ta' 1600 metru kwadru f'oażi ekoloġika. Id-dettalji tħabbru mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli waqt żjara fuq il-post flimkien mat-tim ta' Project Green, membri tal-Kunsill Lokali ta' ħal-Kirkop u s-Sindku Matthew Aġużammit. Il-Ministru Dalli qalet li madwar il-pajjiż kollu qed jinħolqu iktar spazji għal familji u tfal. Spazji qalet Dr. Dalli li qed ikunu wkoll trasformati f'ġonna ħodor. Din hija art oħra li kienet tappartjeni l-gvern li seta ġiet żviluppata għaliex din hija art żviluppabbli imma li l-gvern ħad deċiżjoni konxja li flok tinbena tingħata bħala ġnien lill-komunità ta' ħal-Kirkop u anke n-nies kollha li jkunu qegħdin jiġu hawnhekk f'dan il-ġnien. Żiedet tajt li dan il-ġnien fin-nofs ta' ħal-Kirkop fejn għandek il-bini se jkunu kollha aċċessibbli għal kulħadd. Se jitħawlu siġar maturi fil-waqt li se jinżammu siġar tal-ħarrub u żebbuġ. Dylan Abela Spiteri, il-manager tal-proġett, qal li Project Green qed taħdem fuq diversi inizjattivi li jiffukaw fuq is-sostenibilità u l-aċċessibilità. Dan il-ġnien ħajkun fih madwar 55 siġar maturi, kif ukoll diversi lob ta' aċċessibilità għal kulħadd li jinkludu table tennis, treehouse li tkun qed iddur mas-siġar eżistenti, kif ukoll lob ieħor li huwa ta' inklusività għal kulħadd. Dan il-ġnien se jinkludi sistema ta' irrigazzjoni awtomatika li se titħaddem permezz ta' ġibjun tal-ilma ta' 110 metri kubi. Dan se jgħin biex jiġi żgurat l-użu effiċjenti tal-ilma. Se jkun jinkludi wkoll sistemi li jaħdmu bl-enerġija mix-xemx biex jappoġġjaw installazzjonijiet elettriċi essenzjali fil-ġnien.